It-timijiet Maltin tal-futbol ta' Gżira United u Hamrun Spartans irnexxilhom jikkwalifikaw għat-tielet round tal-UEFA Europa Conference League meta qelbu lil F91 Dudelange ta' Lussemburgu u lil Dinamo Tbilisi tal-Ġorġja. It-tim mill-Gżira kien l-ewwel li għadda għar-round li jmiss ta' din il-kompetizzjoni Ewropea hekk kif fuq żewġ logħbiet l-iskor kien ta' 3-2. Dan hekk kif taqa' li Gżira qelbu lit-tim mill-Lussemburgu bl-iskor ta' 2-0 waqt li nhar l-erba' barra minn daru it-tim Malti tilef bl-iskor ta' 2-1 iżda xorta għadda bl-iskor finali. One News tkellem mal-coach ta' Gżira Darren Abdillah dwar dan. Dik ċertu sodisfazzjon kemm personali kemm bħala klabb illi dejjem kemm jista' jkun tgħaddi rounds f'dawn il-kompetizzjonijiet illi mhux kulħadd ikollu l-opportunità li jilgħab f'dawn il-kompetizzjonijiet, jifieri nħarsu l quddiem u nħossuna kuntenti ħafna milli wasalna saw s'issa. Dan fil-waqt li Hamrun Spartans għaddew għar-round li jmiss il-ħamis wara li jelbu lit-tim mill-Ġorġja fuq żewġ logħbiet bl-iskor ta' 3-1. F'Malta iċ-champions renjanti lokali Hamrun rebħu bl-iskor ta' 2-1 waqt li fil-Ġorġja huma qelbu lill-avversarji bl-iskor ta' 1-0. F'din il-logħba tal-aħħar Hamrun Spartans għamlu taqsima sħiħa bi plejer inqas. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Hamrun Spartans Marcel Bonnici fejn esprima s-sodisfazzjon tiegħu u tal-klabb Hamrunis għal dan ir-riżultat. Sodisfazzjoni ġej għal fatt li ħadnija ma' klabb li huwa ferm ikbar minna. Klabb li fit-tminenijiet rebaħ anke l-Cup Winners' Cup tal-kompetizzjoni Ewropea. Ġifieri ir-riżultat tal-bira kien l-ewwel darba li klabb Malti rebaħ klabb illi fl-istorja tiegħu rebaħ kompetizzjoni Ewropea. Fir-round li jmiss Gżira United se jaffaċċjaw lil Viktoria Pilsen tar-Repubblika Ċeka waqt li Hamrun Spartans se jaffrontaw lil Ferencvaros mill-Ungerija.